Meta kien qed jindirizza l-mass meeting tal-Partit Nazzjonalista fin-Naxxar, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ta' elenku ta' dak li skont huwa huma r-records tal-Gvern immexxi minnu. Partit Nazzjonalista mexa tajjeb, qed imexxi tajjeb u ser imexxi tajjeb għal ġid ta' pajjiżna. Skont Lorenz Gonzi dawn ir-riżultati se jgarantixxu rebħa oħra għall-Partit Nazzjonalista. Ir-rebħa qiegħda viċin. Lorenz Gonzi qal li fil-waqt li huwa se jkun qed jerbaħ l-elezzjoni ġenerali, il-mexxej Laburista Joseph Muscat fid-9 ta' Marzu se jispiċċa repeater. 9 ta' Marzu tridu tajdulu li jrid jirrepeti l-klassi, jrid jirrepeti fid-9 ta' Marzu, jrid jirrepeti fid-9 ta' Marzu. Assenti għal kollox mid-diskors ta' Lorenz Gonzi kien l-iskandlu tal-oti tal-commissions fuq ix-xiri ta' żejt. Ir-regal il-Ministru Tonio Fenek ammetta li aċċetta u d-donazzjoni b'self ta' €250,000 lil kuntrattur u benefattur Zarem Vassallo għadda lil Partit Nazzjonalista. Intant, fid-diskors tiegħu il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista għandu jirbaħ l-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu. Il-Partit Nazzjonalista jista' u għandu jerġa' jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Busuttil elenka raġunijiet għal l-Partit Nazzjonalista għandu jerbaħ l-elezzjoni li ġejja, ewlenija fosthom għax pajjiżna skontu m'għandux bżonn bidla fid-direzzjoni. U jkun żball jekk nerħu ruħna fidejn min irid ibiddel fis-snin li ġejjin, jeħtieġ illi l-pajjiż jibqa' immexxi minn gvern illi għandu direzzjoni ċara u mhux minn partit illi jrid akkosta kollox illi nbidlu id-direzzjoni tagħna. Diskors ta' Simon Busuttil kien karatterizzat mill-appell imqanqal tiegħu biex ma jkunx hemm bidla. Ejja ma nbidlux tmexxija tajba. Don't change a winning horse.